Bħallum sentej, il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen żaret pajjiżna fejn approvat il-pjan ta' rkupru u reżiljenza ta' Malta. F'konferenza l-aħbarijiet fil-barakka ta' fuq mal-Prim Ministru Robert Abela, il-President tal-Kummissjoni Ewropea sejħet il-pjan ta' Malta bħala l-aktar wieħed favur l-ambjent. Dwar dan wan jiskellem ma' segretarju parlamentari għal fondi Ewropej, Chris Bonnet. Naħseb il-President tal-Kummissjoni meta ġiet Malta sentejn ilu ġiet b'aspettattivi, ġiet ħadd ipprova tara dan il-pajjiż hekk hux kapaċi iwettaq pjan illi kien wieħed mill-iktar ambjentali u wieħed mill-iktar diġitali. Illum għandna lill-Kummissjoni Ewropea li f'daw l-aħħar sentej anke ħarġet filmati tagħha stess u stqarrijiet fejn faħret il-perkors tal-Gvern Malti fit-twettiq ta' dawn il-pjanijiet u bnejna relazzjoni b'saħħitha ħafna. Hawnhekk Bonnet għamel referenza għal pagamenti li tat il-Kummissjoni Ewropea minn dan il-pjan, dan hekk kif pajjiżna ħadem favur il-ġlieda kontra l-korruzzjoni u l-indipendenza tal-ġustizzja f'pajjiżna. Dan minn barra li f'Ġunju li għadda l-istess Kummissjoni approvat reviżjoni tal-pjan tal-kupru fost l-ewwel li ġie revedut u approvat. Dan il-pjan żdied minn aktar minn 316 miljun euro għal 328 miljun euro. Is-Segretarju Parlamentari sostna li fit-tieni żjar li se tagħmel f'pajjiżna fid-29 ta' Settembru li ġej għall-laqgħa tal-mexxejja tal-Med9 is-sitwazzjoni hi waħda differenti. Issa sentej wara issa li sa tkun lura magħna fil-ġranet li ġejjin il-President von der Leyen, sentejn ilu ġiet b'aspettattiva. Illum ħateġi Malta b'ċertezza li għandha gvern illi taf illi tista' toqgħod fuqu, illi taf illi proġett iwettqu taf illi riforma iwettaqha u ħassib pajjiż differenti ħafna minn dak li ġiet fih sentejn ilu.